L-onestà politika. Dan kien il-messaġġ prinċipali tal-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil waqt diskussjoni fl-attivitajiet tal-indipendenza fil-Belt. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil enfasizza li l-onestà m'għandix tittieħed for granted. Imma tirrealizza kemm hi importanti l-onestà meta titlifa u meta minflok l-onestà tibda tara id-diżonestà. U għaliex il-gvern tal-lum huwa disonest illi aħna qegħdin nitkellmu fuq l-onestà għax ikun m'għandniex għalfejn nitkellmu fuq l-onestà. Fil-waqt li sostna lin nies ġew ingannati, Simon Busuttil ta' prova ta' dan billi semma il-korruzzjoni. Ma kinux onesti u mhumiex onesti fuq l-aktar affarijiet bażiċi. Il-korruzzjoni. Kif wara sentejn u nofs biss ninżlu fil-livell ta' korruzzjoni illi għandna llum. Korruzzjoni illi aħna ngħidula korruzzjoni istituzzjonalizzata għal raġuni waħda, għax hija korruzzjoni bil-barka tal-gvern. Dan hu gvern li ma żammx il-weda ta' trasparenza. Kemm weduna accountability, kemm weduna trasparenza, kemm weduna meritokrazija, dan kollu kien disonest, għalhekk qed nitkellmu fuq l-onestà. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li dan hu gvern li jaħbi l-kuntratti pubbliċi, xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista jemmen li għandha ssir differenti. Jekk jien inkun Prim Ministru, il-kuntratti pubbliċi jiġu pubblikati kollha. Għaliex jekk se jitħallas xi ħaġa mit-taxxi tagħkom għandkom tkunu tafu x'inhi u għandkom tkunu tafu kemm se tiswa. Għal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil u għal-Partit Nazzjonalista l-onestà il-pilastru ewlieni tal-politika. Pilastru li jagħmel id-differenza bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista.